George Malija huwa kittieb u artist li f'ħafna minn xogħlijietu ġabar iż-żewġ snajja flimkien permezz tal-comics. Malija qasam magħna xi ħsibijiet dwar il-kuluri li jagħti lill-kliem u l-kliem li jagħti kulur lill-istampi tiegħu. Għadu ma ħsibx li anke daw kollha li jistudjaw il-comics fid-dinja li jirnexxilhom jiddefinixxu il-comics. Ħafna provaw ta' vordieri. Jil-ewwel wieħed, fatt illi tal-aħħar snin qed nikteb ktieb fejn analizza appuntu l-mod kif l-artisti tal-comics jgħidu storja. Il-comic x'inhu? Il-comic huwa kliem u stampi. Imma mhux biss. L-istampi jirrakkuntaw storja, mela għandek dik li ngħidula narrattiva sekwenzjali, mela sequential narrative, mela l-istejjer qishom qed tara film imma mingħajr il-kontinwità. Sadantant il-kliem jgħinu lill-istampi u kultant l-istampi jgħinu lill-kliem. Mela huwa ġeneru ibridu biex ngħid hekk sewwa. Tnejn flimkien huma magħqudin f'mod kważi nista' ngħid simbiotiku, mela li jixorbu xulxin. Kien hemm vordieri minn Penja Comics fil-bidu nies bħal Joe Malija li ma ġiex minni, dak li kien l-iktar magħruf għad-Denfil pereżempju jew għal-Ġrajiet Malta sewwa. Kien għamel set ta' comic strips, pereżempju fil-gazzetti, li eventwalment Viktor Fenek kien adattom flimkien miegħu għal Comic Satar, il-rewwixta tal-Isira pereżempju, Ġammari u oħrajn. Jiena naħseb li kont wieħed minn tal-ewwel li kont bdejt impenġi l-comics li huma direttament comics, fodi magħmulin comic strips, comic books xoħe, fodi li attwalment impenġina għal-faċċata, mhux impenġin bħala comic strip li mbagħad qattaħħom biċċiel biex tagħmelhom dik. Naħseb biex ngħid il-perjodu tad-deb tal-comic f'Malta kienu l-ewwel 5 snin ta' snin 80. Meta konna ħriġna, jien kont flimkien ma' Ray Vassallo u oħrajn, konna ħriġna l-avventura, kull ma rnexxilna noħorġu 2, għalkemm it-tielet wieħed kien lest mbagħad konna tlifna biex ngħidik dak li kien qiegħed jissussidjah u l-artwork baqa' l-istamperija, ma tlifnieh. Konna ħriġna l-comic li jien kont editur tiegħu flimkien ma' Joe Farrugia, Trevor Zara u oħrajn, illi konna ħriġna 9 issues u l-istess ħasra kien sejr tajjeb ħafna, konna noħorġu wieħed kull 15. Kien comic stil biex ngħidlek Ingliż hekk u konna daħħalna ammont kbir ta' talent veru tajjeb fil-comic, nies bħal Mikil Gallia, Victor Police, Joe Farrugia, tant oħrajn li kollha għamlu xogħol veru tajjeb. Sewwa, imma li mill-ġdid kellna problema ta' distribuzzjoni u waqafna fin-numru 9. Jien kelli comic strip li jisimha il-Adron Rev, gazzetta li mbagħad ħriġta b'forma ta' ktieb illi jista' jkun huwa l-ewwel graphic novel biex ngħidlek fil-format tagħha illi ħarġet fil-Malti. Nies bħal Joe Farrugia kellu sensiela wkoll fil-gazzetti filosofika jisimha Kismet. Kien hemm ħafna attività ta' dan tip. Il-Comic Satar ovvjament li Viktor Fenek kien editjah u li jien it-tielet wieħed kien tiegħi li kont għamiltu apposta għalih. Ta' kollu fl-ewwel 5 snin ta' snin 80. Mbagħad minn dak iż-żmien speċi ta' kien hemm l-all aħna tqisu tlifna l-interess, sama grupp ta' żgħażagħ bdew jagħmlu konferenzi fuq il-comics illi żviluppat fil-Comic Con. Nies bħal Fabio Agius, Chris Muscat, Chris Gallia, u dawn kienu speċi għadhom sal-lum irnexxielhom ipoġġu l-mappa fuq id-dinja tal-comics, iġibu ħafna artisti barranin, iħeġġu artisti Maltin, żgħażagħ illi qegħdin attwalment jagħmlu ħafna comics, eċetera, eċetera. Wadri bħalissa il-comic Malti reġa' jaf l-aħjar tiegħu. Naħseb jien l-aktar magħruf għal comic strips tiegħi. Fil-fatt kelli ammont kbir ta' sensiliet fil-ħaddiema żgħażagħ, ħafna minnhom satiriċi, għamilt anke verżjoni Maltija tal-ktieb Animal Farm ta' Orwell, forma ta' comic. Kont adottajt parti mill-gidba ta' Oliver Frigieri bħala comic f'magazin jismu l-Int li kien editjat minn Godfrey Grima. Għas niftakar kemm għamilt aktar, imma naħseb l-iktar illi damet kienet il-One Family li kienet tidher fil-Sunday Times u li damet sejra 16 sena, kull nhar ta' Ħadd. Li kienet attwalment sensiela
li kella set ta' karattri rikorrenti imma li dejjem kon nivvinta karattri skont il-bżonn. U li kienet tikkummenta fuq il-politika u s-soċjetà Maltija. Issa dan l-aħħar meta ġiet il-pandemija xtaqt nimmappja l-pandemija mill-għajn umoristika ta' bniedem jismu Zepp. U qed nippubblika żewġ ħarġiet fil-ġimgħa ta' comic strip fi Times fejn appuntu nħares lejn il-pandemija kemm fil-lockdown, l-ewwel 20 kienu fuq il-lockdown u l-bqija kienu fil-new normal biex ngħidlek sewwa, illi ovvjament qed jiġri f'dan new normal u l-mod kif nirreaġixxu għalih, eċetera, eċetera. Sa issa, sal-moment meta qed nirrekordjaw dan il-programm, kien ġejt 155 waħda. Issa naraw nittamaw li l-pandemija tispiċċa ma ddumx għaliex qed tispiċċa l-ispirazzjoni. Il-fatati tallimna nibżaw minnhom, imma l-fatati l-Kaħlani u sħabu għandna l-xiex niggustawhom. It-tim tagħna ltaqa' mal-awtriċi Lianna Ellul sabiex jitkixxef ftit mill-misteri misturin ta' dawn il-fatati. Il-fatat Kaħlani huwa fatat illi jivvintom kif ngħidu, jidħol f'diversi bawxati, jgħix l-istazzjon ta' Birkirkara u hemmhekk naraw x'jirnexxielu jivvinta u joħloq u naturalment dawn huma sitwazzjonijiet tad-daħq illi anki jinżlu għasel mat-tfal illi jiltaqgħu ma' dan il-fatat Kaħlani. Tajjeb ngħidu illi il-fatat Kaħlani mhuwiex tiegħi biss imma huwa tiegħi u ta' Claire Azzoppardi. U din l-idea fil-fatt tal-fatat nibtet minn tikka Malti ir-raba' ktieb B. U li naturalment jintuża fir-raba' sena tal-primarja u hemmhekk konna ħloqna dan il-fatat li ġie f'moħħna minn imkien kif iħobb jagħmel il-fatat Kaħlani wkoll. U hemmhekk ħloqna din l-istorja bil-mistoqsijiet dwarha. Il-pubblikatur tagħna Chris Gruppetta kienet oġbitu ħafna u stedinna biex niftħu iktar fuq din l-istorja tal-fatat Kaħlani appuntu f'dan il-ktieb li tajjeb ngħidu li huwa illustrat ukoll minn Romont Willi. Hemm fatati magħrufin għax kattivi u oħrajn magħrufin għax tħulin. Hemm fatati li ma jidhrux u ma jbeżżawx. U oħrajn jidhru bil-lejl biex iwerwru lin-nies u jaqtawhom minn ġewwa. Imbagħad hemm fatati differenti, fatati kollhom mutetti, fatati li ddonnhom ma jġibux waħda tajba. Ma nafx qaċċilt qajt ma' fatati bħal dawn, forsi f'xi kantina, f'xi gwardarobba, f'xi panina, le x'jien ngħid, f'xi kalzetta jew f'xi karozza. Inkella f'xi album tar-ritratti bojot u suwed tan-nanniet, jekk għadhom jeżistu. Il-proċess tal-kitba kollaborattiva huwa proċess interessanti ħafna, intensiv, imma fl-istess waqt tal-inqas li joffri li anki sens ta' wens u eċitament. Jiena ngħid meta taħdem ma' xi ħadd li tkun taħdem tajjeb miegħu, jiġifieri jiena nqis li nnifsi fortunata ħafna li naħdem ma' Claire Azzoppardi. L-idejat mhux sempliċement għandek idea u idea, imma jimmultiplikaw l-idejat. Għax imbagħad idea tibda ġġib l-oħra u oħra u oħra. Ġifieri ġeneralment nibdew b'mod sempliċi biex ngħidu hekk niftħu dokument komuni bejnietna u nibdew inniżlu l-idejat, mbagħad ġieli jkun hemm min jikteb biċċa itwal, u mbagħad il-persuna l-oħra ddura, u mbagħad inżidu fuq ta' xulxin u nirranġaw u bekk jinħoloq dan il-proċess organiku li mbagħad huwa interessanti wkoll meta eventwalment anki tara l-illustrazzjonijiet għax hemmhekk anki jibdew joħorġu lati oħra tal-istorja illi jagħmluha wkoll dejjem iżjed u iżjed interessanti. Fil-ktieb fil-fatt il-fatat Kaħlani m'hemmx biss il-fatat Kaħlani imma hemm fatati tal-wien differenti sewwa, pereżempju Safrani u oħrajn. Jiġifieri Iva, l-istejjer tal-fatat Kaħlani se nkomplu għaddejjin bihom u se nkomplu anke allura niltaqgħu ma' fatati ta' tanti lwien differenti. Sten, tgħidlix li ma tafx li jeżistu l-fatati, jew li ma temminx, jien nemmen għal raġunijiet ovvji
U naf bwieħed jaqsamni bid-daħq u taf x'jismu? Jismu Kaħlani minn Birkirkara. Taf fejn jiġi Birkirkara? Dan Kaħlani twieled kiber xjaħ u baqa' jgħix Birkirkara viċin l-istazzjon tal-ferrovija. Din tafa li Malta kellha ferrovija hux. Iva mela inti xejn ma taf? Kellna ferrovija mela bir-rotta mir-Rabat sal-Belt. U Kaħlani kien jaqbad din il-ferrovija minn Birkirkara sal-Belt biex imur it-Teatru tal-Opra. Ir-riċerka regolari tal-qagħda tal-Malti tista' tindikalna x'inhuma l-ħtiġijiet tal-sinna u tal-kelliema tiegħu u tiftilna jnejna għal xi nuqqasijiet li jistgħu jiġu indirizzati aħjar. Għal din ir-rokna iltqajna ma' Thomas Patch mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti sabiex ikellimna dwar l-aħħar riċerka fuq il-qagħda tal-lingwa Maltija. Fix-xogħol tagħna fil-Kunsill tal-Malti aħna jkollna bżonn statistika ġurnata fuq is-sitwazzjoni lingwistika lokali f'Malta u f'Għawdex fil-pajjiż. Għaliex ikollna bżonn din l-istatistika biex aħna nkunu nistgħu nfasslu x-xogħol tagħna aħjar biex ikollna idea li ma oqsma għandna nimmiraw aktar l-isforzi tagħna fuqhom. Allura l-Kunsill tal-Malti u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università ħasbu li għandu jsir stħarriġ nazzjonali biex jieħu stampa ritratt tas-sitwazzjoni lingwistika fil-mument. Ma jfissirx li ma kienx hemm studji simili fl-antik, imma dawn kienu saru ftit ta' snin ilu u allura ma kinux daqstant aġġornati. Kommissjonajna lill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika biex ikun jista' jagħmel dan il-stħarriġ empiriku b'mod professjonali min-naħa tagħhom u allura nkunu moħħna mistrieħ li qed ikopri il-pajjiż kollu, il-nisa u l-irġiel. Fil-fatt ittieħed kampjun ta' 1025 ruħ ta' adulti bejn 18 u 80 sena minn Malta u Għawdex u li kienu l-parteċipanti ta' dan l-istħarriġ. Huma wkoll nies kollha l-kol kemm huma biċ-ċittadinanza Maltija. Mill-istħarriġ joħroġ ċar illi għal Maltin ta' bejn 18 sena u 80 sena biċ-ċittadinanza Maltija 97% iqisu il-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħhom. U din hija xi ħaġa pożittiva illi anke tkompli mal-xejriet li konna li jinsibu fi-stħarriġiet simili li saru fis-snin li għaddew. Ġifieri qegħdin ngħidu li l-adulti Maltin biċ-ċittadinanza Maltija, nisa u irġiel ta' bejn 18 u 80 sena għalihom il-Malti huwa element ewlieni tal-identità. U jisuħu ukoll bħala l-ewwel lingwa tagħhom, ġifieri hija dik il-lingwa li jużaw ta' kuljum biex ikunu jistgħu jikkomunikaw bejniethom. Barra minn hekk, l-istħarriġ joħroġ ukoll 3 messaġġi ċari. L-ewwel wieħed huwa illi biex tirnexxi fil-karriera tiegħek f'Malta biex toffri xogħol għandek bżonn il-Malti. Il-Malti utilissimu pereżempju fil-reklamar biex inti tirreklama il-prodott tiegħek, ħalli tkun jew is-servizz tiegħek, ħalli tkun tista' tikkomunikah man-nies hemm barra. It-tieni messaġġ li joħroġ mill dan l-istħarriġ mir-riżultati u illi l-Malti u l-Ingliż jikkumplementaw lil xulxin. U din hija importanti li l-Malti u l-Ingliż ma jkunux f'kompetizzjoni wieħed jaqla lil ieħor jaħdmu għaskapitu ta' xulxin, imma li l-Malti u l-Ingliż jikkumplementaw lil xulxin. U kif naraw da? Naraw pereżempju f'kampanji edukattivi, kampanji pubbliċi illi jużaw il-Malti nagħmlu mod fil-fuljetti illi qasmu fil-kampanja, u mbagħad nagħmlu mod ikun hemm reklam bl-Ingliż jew bil-maqlub. U din hija xi ħaġa tajba kif inti tuża l-bilingwiżmu, tuża ż-żewġ lingwi fix-xogħol u l-proġetti li jkollok. It-tielet messaġġ li joħroġ mill-istħarriġ joħroġ ukoll ċar illi hemm bżonn aktar taħriġ lill-impjegati pereżempju taċ-ċivil illi qegħdin jagħmlu dawn il-kampanji li għandek hemm semmejt, jew anke lill-impjegati tal-privat. Biex ikollhom aktar għajnuna ħalli jsaħħu l-ħiliet tagħhom fiż-żewġ lingwi. Isaħħu l-ħiliet tagħhom mhux biss fit-taħdid imma wkoll fil-kitba. L-istħarriġ juri wkoll xewqa kbira tal-Maltin illi tabelli ta' madwarna, tabelli li juru direzzjonijiet jew juru xi twissija
f'park pereżempju, fi ġnien bħalma qegħdin hawnhekk, jew f'binja pubblika, ikunu wkoll biż-żewġ lingwi. Din hija tidher ċara mir-riżultati tal-istħarriġ illi l-Maltin jippreferu illi dak li hemm fil-Kostituzzjoni miktub li l-pajjiż huwa bilingwi. Fil-prattika din il-ħaġa narawha seħħ, narawha tiġri billi t-tabelli u l-kitbiet ta' madwarna ikunu biż-żewġ lingwi. Riżultat ieħor illi joħroġ mill-istħarriġ u illi l-Maltin jippreferu li tindaq aktar mużika bil-Malti fuq ir-radijiet lokali. Xi ħaġa li żdiedet dan l-aħħar u hija pożittiva, imma hija xewqa kemm tal-Kunsill issa wkoll imsaħħa bil-fehma tal-pubbliku illi l-mużika bil-Malti mhix tindaq mhix tinstema' biżżejjed fuq ir-radijiet lokali. Xi drabi għajla nintabħu li minn fuq rasna tkun għaddejja ħajja oħra. U mhux qed nirreferu għall-ajruplani? Is-smewwiet huma mimlija qtajja ta' safar li l-koll għandhom l-isem tagħhom skont l-ispeċi. Arnold Xiberras iltaqa' magħna sabiex jiddiskuti wħud minn dawn l-ismijiet. La safar l-ornitoloġija f'Malti hija meravilja u naħseb l-iktar suġġett li hawn nies dilettanti tiegħu. Hawn nies dilettanti tiegħu ambjentalisti fil-passat u għadhom jeżistu, ma nistgħux ngħidu li l-kaċċaturi u nassaba mhumiex dilettanti tagħhom. Ħafna minn dawk in-nies li fil-passat forsi kienu jagħmlu impatt negattiv, ħafna minnhom illum qed isiru konservazzjonisti wkoll iridu ntuhom dak il-mertu u bis-saħħatek l-ismijiet tal-għasafar huma l-iktar rikki. Ma nistax ma nsemmix il-kitbiet ta' Dr. Natalino Fenek, pereżempju, li ġabar ħafna minn dawn il-kitbiet, ma qed nivvinta xejn ġdid, u l-istudji li għamel huma meravilja. Għasfur wieħed pereżempju il-meravilja tal-ismijiet tiegħu huwa inkredibbli mill-lokalitajiet differenti. Qed nitkellem fuq il-Black Redstart pereżempju, sewa li bil-Malti ngħidulu kudur ross iswed, postijiet jgħidulu ta' dembu aħmar, postijiet jgħidulu fjamma, postijiet oħra jgħidulu fjammarell. Dan huwa l-istess għasfur komuni li kull raħal għandu ismijiet differenti u n-nies ikunu qed jitkellmu fuq l-istess għasfur ma jibdewx jiftehmu. Daqskemm għandu diversità ta' ismijiet. U mbagħad tarġa' li fuq dawn l-400 speċi ta' għasfur li għandna, kull għasfur għandu isem. Għaw minnhom għandhom ismijiet antiki ġejjin mill-Arbi, hemm minnhom anke mir-Ruman, hemm minnhom mill-Ingliż, hemm minnhom dirett mit-Taljan, hemm minnhom tinduna pereżempju, kaċċamendula ġej dirett mit-Taljan. U mbagħad għandek ismijiet Maltin, għammiel tal-bejt, għasfur tal-bejt. Li fihem li dan huwa għasfur li ssibu fuq il-bjut tagħna, ħuttaf, ħawwief, rundun, seqer, barbaġan, kollha ismijiet li mill-ewwel tħossok li qed titkellem fuq xi ħaġa Maltija ta' ċertu storja. Ħafna mill-għasafar tant għandhom ismijiet li huwa mill-aspett morfoloġiku mix-xejp tagħhom li jissemmew f'ħafna kotba Maltin, anke kotba ta' tfal. Pereżempju Buqrajq, għalfej, il-mod kif huwa wiċċu, il-mod il-qagħda tiegħu. Għandek kuċċarda mill-ewwel, seqer, oġġett li huwa focused, jurik li huwa focused dejjem ifittex il-priża tiegħu. Għalhekk ngħidu dak il-bniedem seqer kemm huwa seqer fuq l-oġġett, sewwa russett. Dik il-mara isa russett għalfex iżżomm ruħha pulita, iżżomm ruħha stiff, iżżomm ruħha ċertu poża partikolari, sewwa. Summina nassoċjawha ma' oġġett li jistaħba. Buċaqċaq, sewwa, kalandra, tellerita kemm tgħid isek tellerita. Għalfej, għajdejn kollu tgħid. Ġifieri l-annimali mhux biss qed nidentifikaw l-annimali, però nqabbluhom ħafna magħna. ċertu kliem ġejjin letteralment li bniedem naġbuh kemm hu għaġeb, kemm hu kwiet, kemm hu ċas, kemm hu baqqa. Kollox, pereżempju qed insemmi l-kelma baqqa mhux fuq l-għasafar, però baqqa ġejja minn baqq, bedbugs, li huma pests li għattawna bil-lejl, għalfex matul ġurnata kwieta baqqa, però bil-lejl mbagħad xi tfisser, ġifieri qrunu f'butu. Tant huma maqudin intertwined dawn l-affarijiet li meta tmur għall-oriġini tagħhom tinduna kemm vera dak l-individwu tista' tqabblu ma' dak l-għasfur għax iġib l-istess aġir. Importanti li nagħmlu l-ismijiet lill-ġenerazzjoni l-ġdida għax din hija katina u mhux billi nikbu l-kotba. Tafu kemm inkitbu lingwi u mietu. L-Eġizzjani, il-Latin, dak huma kollha lingwi mejtin.
il-lingwa biss tibqa' ħajja u tibqa' tevolvi. U bħalma jien qed nagħti l-ġenetika lill-uliedi u met 4 tiem oħra ma nkunx hawn nkun mejjed jien nibqa' ngħix ġo uliedi, il-kultura tagħna biss tista' tibqa' tgħix bħala l-kultura tagħna u xorta ħad inbidel mhux ħatibqa' l-istess, però tibqa' tevolvi hija biss billi jien ngħaddija lill-uliedi. Jien huwa l-ikbar onur għalija li nara f'pjanta jew oġġett ngħajatilha bil-Malti u mbagħad inkun kapaċi wkoll nirreferi għaliha bl-Ingliż jew bl-isem Latin, għax mbagħad l-isem Latin hija ngħidu l-verità huwa importanti globalment għax ma' Malti nista' nitkellem bil-Malti, però bl-isem Latin jien Ċiniż, Ġappuniż li ma jifhimniex kelma x'jien ngħid, kif ngħid il-kelma tajto qalba jien, fehmni li qed nitkellmu fuq il-Barbaġan. Kif ngħid Barnawl ħajfhimni l-Ingliż jew min jitkellem bl-Ingliż. Kif ngħid il-kelma Barbaġan u mbagħad hija unika għax qed jifhimni il-Malti biss. Ara xhur onur għandna li għandna lingwa li hija tagħna biss. Vjaġġ bil-ballun huwa ktieb miktub minn Marija Borġ Cremona, flimkien ma' Carmel Busuttil, magħrufa l-esperjenza tiegħu fil-futbol. Għal dan il-ktieb, Busuttil libes il-kappell ta' kittieb biex flimkien ma' Marija iwaslilna storja ta' tfajjel refuġjat. Ix-xogħol tagħna ġabna viċin ħafna it-tfal, speċjalment it-tfal fl-iskejjel primarji, iltqajna ma' tfal differenti ħafna. U matul il-programm u s-sessjonijiet tagħna sirna vera close ma' tfal u kienu jirrakkontawna l-istejjer u r-rakkonti tagħhom. Allura kellna ħafna dawn il-ħsibijiet ta' tfal u anke dawn l-istejjer tagħhom u ridna noħolqu xi ħaġa madwar dawn l-istejjer. Jiena wkoll ġejja mill-Gżira ta' Għawdex u xtaqt li ndaħħal lil Għawdex fl-istorja tagħna wkoll. Ma nasibx li hawn biżżejjed kotba bil-Malti dwar l-isport. Inqas u inqas kotba bil-Malti għat-tfal dwar il-futbol. Fil-fatt parti mix-xogħol tagħna huwa li noħolqu riżorsi u anke kotba u stejjer għat-tfal, speċjalment tfal fl-iskejjel primarji. U fil-fatt dak huwa ta' dan il-ktieb biex it-tfal ikollhom aktar riżorsi. Il-ktieb huwa adatta għal tfal li huma fir-raba' u fil-5 sena tal-iskola primarja. L-illustratur huwa Matthew Stroud u aħna l-awturi fil-bidu tal-proċess wara ktibna l-istorja ġifieri u sirna nafu li Stroud huwa l-illustratur qed tkellimna miegħu kellna laqgħa u qsamna l-ħsibijiet tagħna mal-illustratur. U mbagħad l-illustratur kien jibgħatilna d-disinji, aħna nagħtuh il-feedback tagħna u nimxu flimkien pass pass. Aħna ġejjin minn ambjenti differenti ħafna, jien mill-ambjent tal-litterizmu u l-Bużu mill-ambjent tal-futbol. U kellna dan ix-xogħol flimkien dal-proġett sabiex noħolqu storja flimkien. U kellna esperjenza flimkien fi skola partikolari, ltqajna ma' grupp ta' tfal u spikka tifel f'dan il-grupp u bqajna naħsbu ħafna fuq l-istejjer li kien jgħidilna dan it-tifel u minn hemm ġie vjaġġ bil-ballu. Jisimni Abdul. Għandi 10 snin. Twelidt f'Raqqa, belt Sirjana. Min dejjem kont inħobb il-futbol. L-isbaħ momenti kienu dejjem bil-ballun. Niġri fit-toroq u nilab ma' sħabi minn tluħ ix-xemx sa filgħaxija. Darba waħda bdiet nieżla xita ta' bombi. Id-dar tagħna waqgħet u saret biċċiet. Iżda jien xorta għajt nilab il-futbol, fost dak it-tifrik, duħan u ġlied, għajt niġri u niskorja. Abdul kif qalet il-kollega tiegħi Marija huwa tifel li kellna l-esperjenza miegħu f'wieħed mill-programmi tagħna bil-qari u l-kitba niskorja u dak tifel ħabbejni kemm jien u kemm hi, fis-sens verament kellna soft spot kbir għalih. U meta Marija ġiet dil-idea tal-istorja, naħseb mill-ewwel qbilna li dat tifel insemmuh Abdul. U anke xtaqna nibagħtu messaġġ kemm importanti l-inklużjoni, kemm ta' tfal ta' dawn l-immigranti u kemm ta' tfal li huma forsi b'xi diżabilità. U naħseb dan il-messaġġ li xtaqna nagħtu li
ħatmu għax xaħat ikollu kulur differenti minna jew għandu xi problema għandna ninkluduh. U dak kien il-messaġġ ta' dan il-ktieb. L-ebda bomba ma setet titfili l-imħabba għal-ballun. Lanqas dik il-bomba li ħadet li sieqi il-leminija waqt li kont qed nisraq il-ballun lil Khaled. Tallimt nimxi bil-krozzi. Bqajt niġri u nitħarreġ fit-toroq imħarbtin lejl u nar, anke meta konna qed nivvjaġġaw. Il-ballun baqa' dejjem idur ma' saqajja u l-krozzi, anke meta qdiem u tħammeġ, ma rridx inħallih warajja, ridt li jkompli il-vjaġġ miegħi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.